Min informazzjoni li ngħatat fil-Parlament jirriżulta li 13% tal-istudenti li bejn l-2006 u l-2010 daħlu għal kors fil-Junior College ma temmewx l-istudji tagħhom. Dan ifisser li b'kollox f'dan il-perjodu total ta' 1040 student fil-Junior College ma komplewx il-kors tagħhom. Matul l-istess perjodu kien hemm ukoll ħafna studenti oħra li telqu mill-MCAST. Total ta' 2866 student li ma temmewx il-kors li kienu daħlu għalih. Fl-aħħar jiem f'memorandum ta' proposti lill partiti politiċi il-Union tal-Għalliema l-MUT qalet illi l-istrateġija fl-edukazzjoni mhux qed tindirizza l-problema tan-numru dejjem jisplodi ta' żgħażagħ li qegħdin jabbandunaw l-istudji tagħhom wara biss ftit xhur. One News tkellem mal-President tal-MUT Kevin Bonello li qal li għandna noqogħdu attenti biex ma nagħtux l-impressjoni żbaljata li student hu kapaċi jidħol f'kors meta ma jkunx. Jista' jagħti il-każ li biex nindirizzaw il-fatt li aħna narata għolja ta' studenti li ma jkomplux wara sekondarja qed imbaxxu l-istandards ta' dħul f'ċertu korsijiet biex jitlu kemm jista' jkun żgħażagħ biex jagħmlu l-korsijiet tagħhom. Fl-każ imma mbagħad meta jibdew il-kors isibu illi fil-fatt l-istandard tal-kors huma forsi daqsxejn għol iżejjed. Wasaħa wkoll li hemm bżonn kbir li aktar suġġetti vokazzjonali jidħlu fis-sekondarja. Għandna ħafna tfal hemm barra żgħażagħ illi għandhom talenti kbar fejn jidħol suġġetti vokazzjonali, però dawn is-suġġetti vokazzjonali huma neqsin. Daħlu xi ħaġa minnhom bħala pilot project, però dan żgur li mhux biżżejjed. Wara li għalqu l-iskejjel tal-isnajja inħoloq vakum f'dawn is-suġġetti.